Residenti li joqogħdu fi triq George Borch Olivier fir-Rabat Malta xurilu bagħtu petizzjoni lill-Prim Ministru biex jitwessaw l-bankini li mhumiex skont l-istandards Ewropej. Petizzjoni li waqgħet fuq id-2 torox minkejja li anke għamlu protest ġudizzjarju u ma seħħ xejn. Fid-dawl ta' dan aktar kmieni din il-ġimgħa innotaw li triq tagħhom spiċċat f'daħna kbira għax minkejja li għaddej xogħol infrastrutturali, it-triq infetħet għat-traffiku mingħajr ma ġiet asfaltata. Ir-residenti qed jilmentaw li ma kinux marfa b'dan u djar tagħhom intlew kissja trab li hu ta' detriment għal saħħithom. Sidin tal-ħwienet f'din it-triq qed jilmentaw li ma jistgħux jissapportu din id-daħna minħabba li se jkollhom danni kbar fl-oġġetti li jbiegħu. Ir-rabtin qed jitolbu sabiex tittieħed azzjoni immedjata u biex xi ħadd jibda jagħti kasu. Intant, ir-residenti jinsabu nkwetati wkoll għal meta din it-triq ħadd titlesta u tinfetaħ għall pubbliku minħabba l-fatt li din it-triq hija ta' periklu kemm għall-vetturi kif ukoll għal dawk li jimxu minn fuq il-bankina. Din it-triq dejjem kienet problema, kif forsi qed tara u l-bankini dojoq ħafna, il-karozzi jgħaddu two-way u jkaxkru miegħek. Jekk inti miexi hawnhekk jew pusher jew wheelchair, you are risking your life. Din hija komunità li hija anzjana, hawnhekk jgħaddu ħafna nies anzjani jimxu fuq dawn il-bankini, mhix kwistjoni li tagħmel bankina lixxa, hija kwistjoni li jrid ikun hawn traffic management sura ta' nies. Staqsejna lir-residenti x'jixtiequ li jsir f'din it-triq. Ewwel qabel kollox hija s-saħħa sigurtà tan-nies kemm li jgħixu hawn, kemm li jużaw din it-triq. Għax din it-triq juża min juża hija tirriskja. U għax jiġu jgħidulek għax misek ma morx tgħixha, għax dak huwa argument li ħafna nies jużaw. Ma għamilx sens. Jekk daw ixju ta' sigurtà trid tiġi indirizzata. U tiġi indirizzata bis-serjetà. Darba dejjem. U rrid is-saħħa u sigurtà trid tkun priorità fuq dik il-persuna li frankament trid toħroġ mid-dar u taqta' dritt biex tmur ix-xogħol. Ma tmurx iddawwar ftit 5 minuti żejjed aħna jekk di tiġi one way, aħna wkoll ħaneħdu għad-dawra, mhux huma biss. Jiġifieri m'għandniex ixju b'di. Però ma jistax ikun li inti mixi f'din it-triq u qed tirriskja ħajtek, ma jistax ikun. Xerowna De Bono għal Net News.